Wara snin twal ta' abbandon u anke lokal abbuż ġnien Salvo Baldacchino f'Ħallqormi għadu kemm ingħata dera ġdida u moderna wara li ġie rinnovat u attrezzat taħt ħtiġijiet ta' residenti u kull min iżur iż-żona. Fost l-oħrajn ix-xogħlijiet hawnhekk inkludew lastiku ġdid tal-art li wkoll jagħmel il-ġnien aktar sigur. Is-sindku tal-lokal Josef Mażejni Vento qal il-Kunsill ħass ħtieġa li dan il-ġnien jissemma għal Salvo Baldacchino magħruf bħala tal-Mejlaq li kien l-ewwel operatur lajsinsi tal-Kamra tan-Nard 23 ta' April li wkoll tinsab qrib il-post. Il-ġnien jinsab fil-qalba tal-housing estate tal-Blat 1 kif qegħdin naraw u dan b'dan il-mod minħabba li għamilna rinnovar estensiv ser inkunu wkoll qegħdin nimmeljoraw ħafna l-erja u l-akwata ta' fuq. Fl-inaugurazzjoni fejn kienu preżenti il-kunsilleri qriema u għazz ta' persuni oħrajn ġie imbierek dan il-post il-ġdid ta' rekreazzjoni għall-familji.